Fadalin qasmin ġimgħa l-appuntament annwali tal-I Love MTV u l-preparamenti fuq il-fosos tal-Furjana għaddejjin ġmielhom. Edward Zammit mill-Awtorità Maltija Turiżmu stqarmana li sa nhar is-Sibt il-pjanijiet lilhom xhur jitħejjew se jieħdu l-ħajja. Prattikament wasal ix-xogħol minn barra nhar il-ħadd li għadda. Issa dak ix-xogħol wasalna fl-aħħar fażi, dak ix-xogħol li nippreparaw sa minn Ottubru li għadda. Fuq il-pjanti u meetings u affarijiet tal-loġistika kollha. Issa ovvjament wasal iż-żmien il-ħin li nibdew narmaw u fil-fatt bħalissa għaddej fi-stadju avvanzat. Minkejja li l-istruttura ġenerali tal-palk se tibqa l-istess bħal ta' snin preċedenti, dawk li se jattendu I Love MTV din is-sena se jesperjenzaw show bid-dwal bla preċedent. Qegħdin nistennew show b'saħħitha minn l-aħħar talent li huwa Steve Aoki li għandu show tad-dawl sabiħ ammens. Huwa se jkun parti mill-ispettaklu tas-serata. Zammit fissrilna kif is-sigurtà ngħatat importanza ewlenija din is-sena. Fil-fatt tal-ewwel darba l-fosos se jkun magħluq u għalhekk dawk li se jattendu li mistennija jlaħqu l-50,000 se jaċċessaw il-fosos minn 52 punt fiss. Se niftħu l-gates għal-ħabta ta' 3 ta' warna f'sinar. U se jkun hemm anke xi searches fuq l-individwi fil-basktijiet u l-affarijiet biex inserħu moħħ lin-nies u s-saħħa u s-sigurtà tkun nipprovoka mista' nillimitaw ir-riski. L-istrateġija li adottat l-awtorità li kollox kien reklamat sa minn xhur qabel u li saħansitra d-data tħabbret sena ilu jidher li ħalliet ir-riżultati mixtieqa u li minna qed igawdu l-operaturi turistiċi. Kenna ħeħan respons li iridu jiġu iktar għal dan l-avveniment, għallu għatajnijom lodda fidejom biex id-destinazzjoni promovuha kama maletajiet iktar zazuħat għanajtek. Din is-sena se nkunu wkoll qed nagħmlu xi riċerka u xi surveys waqt il-kunċert. L-artisti ewlenin ta' nhar it-tlieta se jkunu Jazz Glynn, Wiz Khalifa u Steve Aoki fost oħrajn.